حبيب انسان ميركم ونستدينكم على الفيديو ايهور من نعمل الصوتو اللوم الفيديو اللي عندي عليكم يسمو يين منيش انفلوينسر طيب فالسام او خاف نزازا يكون طب يقول اني اسمسو ما يبروفاو يلعبو وطا انفلوينسرز بيش يسوم لي يدو ما كلمو طيب تخون بيس طيب يسو ماشي جينيك ناس الدو għandhom ħafna fens u kibbitlom xina qarasom, allura issa qed jaraw li jdejdu ma huwa tajjeb. Ma insomma, jien ma mhux hekk tajjeb ta' dawn l-aħfa jgħidu. Issa fil-każ ngħidilkom. Mela, qed nisma' li hawn minnu influencer fuq il-medja soċjali. Qed nagħmilha ċara daqs il-kristall li jien nagħmel il-videos minn qalbi u mhux biex nersa biha ma' ħadd ieħor. F'kelma waħda jien lakom. U qatt ma qed nilgħaba ta' influencer. Jien li ngħid inħoss u ma nagħmilx ċertu videos biex nintogħob kif jaħsbu ċertu nies. Lanqas nagħmel il-videos biex inkun popolari xejn minn dan fil-fatt m'għandi lil ħadd min jagħmel li reklamar il-views li ntella huma frott tal-ħidma tiegħi. Jien il-popolarità ma nħobbix u nagħmel il-videos fuq YouTube għax minn dejjem kont dilettant ta' dawn l-affarijiet. Fil-fatt ma għandix tagħmil professjonali ħlief il-kamera li hi digital u naħdem li għandi u nirid jgħod minn fuq il-laptop taħija għax ma nfordjax nixtri wieħed għax nonfoq il-flus fil-mediċini minħabba saħħti. Jena musoqdistini nitkellem, jena tafu. Tafu li nejt il-verità jien u ma nikdibx, orrejt, tafu. U dik hawn ħafna nies ma jinżgurix fuq hekk għax jgħid il-verità jien. Ma jinżgurix! U jobotuni fuq hekk, imma hekk ħa nibqa' ngħid il-verità. U botuni kemm tgħidu, imma l-verità nibqa' ngħid u nixxef il-qek. Tul tafu. Mela, imma tkun dilettant tipprova toħloq l-affarijiet mix-xejn u dik tissejjaħ kapaċità. Għax meta jkollok il-materjal li jkollok bżonn aktar faċli, imma fil-każ tiegħi avolja m'għandix makkinarju professjonali bli għandi naħdem kif nista' u ma ngerkix. Ikun hemm min imaqdar, għadkom ma tafux kemm joħod li ħin video biex nagħmlu u nitfgħu fuq YouTube. Għallin qasapprezzaw ix-xogħol u l-ħin li nieħu biex nagħmel dawn il-videos mhux ikun hawn moħħu biex jitnejjed. Min jagħmel il-videos biex jgħaddi ż-żmien ikun qed jagħmel hekk għax ma jkunx vera iħobb dan ix-xogħol, imma moħħu biss biex jinfluwenza lin-nies u jsir popolari. Min ikun sinċir, onest u għomli ma jiftaħarx li jagħmel imma biex jgħaddi gost lil ħadd ieħor u fl-istess ħin mill-video stess min jarom ġili jitgħallem. Għandi videos fejn ma jkollix ħajta fil-sieni imma jien il-ħażin ma nniżlux u permezz tal-videos li nagħmel nesprimi l-ħsibijiet u l-opinjonijiet tiegħi. Nispera li l-videos tiegħi jogħġbukom jien li naf naqsmu ma nies mhux inżommu għalija u nitkabbar lanqas xejn. Għalkemm il-qerq nixfu imma m'għandix mibjeda, imma ħaġa waħda żommu f'mokkom jien ma naħfirx kif ġiġi jisuqak ma kien xejn. Orrejt bib, għalhekk jiġifieri għamlu dal-video biex nurikom li jiena min ġib niedem doppja faċċa jew bħal speċi nipprova nidersa biha ma' ħadd ieħor għax xejn. Jien, dak li jien li taraw fuq il-YouTube huwa ġosmar li jgħix il-verità. Ġifier ta' l-rabja, għidu mela ġosmar qed jirrabja. Jekk ġosmar tisma' jidaj, għidu mela ġosmar jidaj. Hekk! Ma nħodni sejjel, ma nistix min jien. U ngħidha qudiem id-dinja kollha, jien ma nistix min jien. Ġiel qabżit lu dajt u kolli jgħod ballhom bil-Madonna ħan ngħidilkom biex ma taħdmux għaddi sejjilità. Eh, orrejt? Ġieli dajt ballhom bil-Madonna, eh, kulħadd jidaj. Milux, kont qed nara video ta' Domni Drago qed jilgħabu u Domni Drago mrax minn kien qed jilgħab, ġibu waħda bil-Madonna waqt il-logħba, Domni Drago, jiġifieri kulħadd jidajdan, ħadmu perfett,
s-daw t-loba, all-right? S-sajn forsi li nittal-nidaj bil-problemi ta' saħti. Għax inkub muġuħ, marit, ma nistax nħroġ barra, ma nistax nikoll l-rit, jgħidi xie bħagġa fit. Taf kem jgħidi ma nħroġ, jgħidi jinta, jgħidi ma nħroġ barra jinta. Il-lub li xtaqax kelli l-qorti, bieka għafmet għad n-sejt, jgħidaw għatma rajtu, għar kem jgħidi ma nħroġ, bieb. Bisser ta' n-nejdilkom, jgħidi ma nikdibx. Orret? Ġifiri, minix għaddis, għatkunu taħu, minix għaddis, imma ma nibżax li jgħidi min jien, laqqas. U min jiprofa jifottini, il-triplu nfottija. Orret? U min jirrispettani, niprofa nirrispettani il-triplu. Eħ, mamu, daħu kalplu, taġos ma rebejja biex kunu taħu min jien. Orret? Jien ma nistħiċ nejt min jien. Eħ, kum bniedem bil-bajt. Grazie, bib tal-li smajtuni.